L-iżgħar bint minn titfal, Joseph Risso, iżda kull min jafu, speċjalment minn naħat tal-parroċċa ta' Sacro Cor li fiha sa ftit żmien ilu kien attiv ħafna, jafu bħala Josie Risso, twilet minn Maltija u missieru kien ġie Malta minn ġibilta. Ta' 12 sena tilef lil missieru. Kien Jannar tal-1944. Meta miet missieri. Jien bat naħdem għax l-iskola kienet għalqet ħabba l-gwerra u mort mal-workshop tal-Victory Kitchen. Baqa' hemm sakemm għalqet il-Victory Kitchen wara ħadem ma' Sea Transport Office u ftit snin wara beda jaħdem bħala arġentier, sena li fiha damal 43 sena. Josie li gburi jgħid li dejjem għex f'taslima jiftakar sew kif kienet intlaqtet mill-gwerra. Ġiet ibbombardjata bosta drabi għax niftakar il-bombi li waqgħu sa Santa Rita u tas Sacro Cor u fejwa u l-pumba li baqgħet indella ma' siġra fil-Villa Portelli quddiem is-Savoy Hotel. Iżda kif u fejn kien iltaqa' ma' martu Tessie? Meta Sliema Wanderers kienu telgħu Katania fl-1948. U l-partita li labu kontra Katania aħna konna qlajna 6. Rajt hemm u bqajna mixin. La tlabna lil xulxin jekk nkunux tan-namrati jon kellek u żewġna fl-1952. Josie u Tessie damu 72 sena miż-żewġin sakemm mietet Tessie u ma kellhom 4 titfal, bniet, Vicky, Miriam, Dorothy u Catherine. 72 sena up and downs kellna ta' familja, però dejjem irnexxina bl-għenura tal-Alla ngħaddu kollox bis-sliem. Josie Risso għadu jgħix waħdu sal-lum u tfal u n-nepotijiet jieħdu ħsieb jaraw li ma jonqsu xejn. Tkellimna ma' 3 mill-4 titfal ta' Josie. Qed imur anke l-hospice ma qalilkomx imma jmur darbtej f'ġimgħa u qed jintegra man-nies u tipo anke jirrakkonta affarijiet mill-ħajja tiegħu u naħseb dik importanti għax iżżomm moħħu għadu għaddej. L-edukazzjoni kien jgħidilna li titgħalmu ħadd ma jħodulkom u vera. Dejjem kellu prinċipji, bħala parent kien strikt ħafna magħna. Meta kien ikollok bżonn parir, insaqsih, itjuli. Waħda mill-isbaħ esperjenzi riċenti li Josie Risso jibqa' joss dik ta' sentejn ilu meta ta' 98 sena tela Ruma u ltaqgħu tkellem mal-Papa Franġisku għalli għannaqlu idu u meta qallu li minn Malta il-Papa Franġisku ħa pjaċir ħafna.